Kif tħabbar mill-Partit Laburista tard il-bieraħ filgħaxija, skont it-tbassir tal-Uffiċċju Elettorali tiegħu, iċ-ċifri uffiċjali li nħarġu dalgħodu mill-Kummissjoni Elettorali kkonfermaw li t-turnout tal-Elezzjoni Ġenerali 2026 kien qrib is-87%. Fil-fatt il-Kummissjoni ħabbret fi stqarrija li dan kien 87.42%. Skont l-istatistika provduta mill-assistenti kummissjonarji elettorali fl-eluq tal-votazzjoni fl-10 tas-Sibt bil-lejl, kienu vvutaw 311,949 persuna minn total ta' 356,832 irreġistrati. Dan war li sassatin ta' war nofsinhar fjum il-votazzjoni kienu vvutaw 43.59% tal-elettorat, jew l-ekwivalenti ta' madwar 155,550 votant. Ifisser li bejn dawk li votaw bejn is-7 ta' filgħodu u satejn ta' war nofsinhar u mbagħad is-satejn ta' war nofsinhar sal-10 ta' bil-lejl tal-bieraħ kien hemm mal-156,400 li votaw iżjed tard. Sa dan it-tant jirriżulta li l-ola turnout ġie reġistrat fis-7 distrett b'89.73% fejn ivvutaw ftit inqas minn 24,000 persuna, segwit mill-5 distrett b'89.48% u 13 distrett b'89.43%. L-inqas turnouts ġew osservati fit-12 distrett b'81.39%, segwit mill-10 distrett b'82.58% u d-9 distrett b'85.47%. Fost oħrajn, spikka l-fatt li l-5 distrett elettorali kien fost dawk li reġistraw l-akbar qabżiet fil-parteċipazzjoni tal-elettorat fit-tieni nofs tal-ġurnata. Dan kien wieħed miż-żewġ distretti fejn ikkontesta l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela flimkien mat-tieni distrett. Fil-waqt li s'issatejn ivvotaw 43.22% tal-elettorat, sal-10 turnout tela għal 89.48% li jfisser li aktar votanti ħarġu war nofsinhar u filgħaxija milli filgħodu. Iċ-ċifri juru wkoll li fil-waqt li f'xi distretti bħall-ewwel u 8 distrett kważi nofs l-elettorat kien diġà vvota sas-satejn, f'distretti oħrajn pa' 12 distrett kien biss 39.76% tal-votanti li jagħmlu dan kmieni, bil-maġġoranza mbagħad jinxteħtu aktar tard fil-ġurnata.